Wara li falli l-Kunsill Lokali ta' Birkirkara, Michael Fenekadami ingħata promozzjoni. Dan minkejja li l-falliment fit-tmexxija tiegħu bħala sindku kien rifless ukoll fil-fatt kif il-Partit Laburista rebaħ it-tmexxija ta' dan il-kunsill f'lokalità tradizzjonalment nazzjonalista. Iżda minkejja dan, il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil għamlu President tar-Reġjun taċ-Ċentru biex wara li taħ impjieg mal-Partit Nazzjonalista sablu wkoll post fejn seta' jieħu wkoll onorarja. Imkejjen fil-Partit Nazzjonalista spjegaw kif dan kien nissel xi ftit tar-rabja fost rappreżentanti tal-Partit Nazzjonalista f'Ħalija u ħattart fost oħrajn biex sint kif dawn il-lokalitajiet kienu ilhom jikkontribwixxu fil-Kumitat. Minkejja dan l-ordni mid-Dar Ċentrali kienet li post Peter Bonello li minn President spiċċa l-eks sindku ta' San Ġiljan kellu jsir taħu Beppe Fenekadami. Id-diskors fil-Partit Nazzjonalista dwar din l-għażla reġa' sokta bil-kbir fl-aħħar sigħat meta rapport tal-Bord ta' Gvernanza mmarka kif Fenekadami kiser ir-regoli finanzjarji tal-Kunsilli Lokali. Billi fost oħrajn għamel deals imħallsa minn flus il-Kunsill Lokali mingħajr ma nforma lill-istess kunsill. Deals li laħqu eluf kbar ta' euro u li skont il-liġijiet kien hemm każi fejn kellha toħroġ sejħa l-offerti. Iżda minflok passi fuq dawn, Simon Busuttil ra li għal dħul finanzjarju wieħed Fenekadami ikollu 2 biex xogħol fid-Dar Ċentrali iħallilu mal-2000 euro fix-xahar.